Fih dan il-korp tal-pulizija għaddejjin diversi manuvri biex ikun skopert minnu jew huma il-whistleblowers li kixfu l-iskandlu li żarma sezzjonijiet sħaħ bħal dik tat-traffiku. The Malta Independent irrapportat kif kollegi li mhumiex investigati b'rabta mal-abbużi qed jispiċċaw avviċinati mill-kollegi tagħhom u jiġu mistoqsija jekk kixfux. Dan saħansitra wassal biex dawn l-uffiċjali kellhom jirrikorru għal rapporti dwar dak li għaddew minnu u saħansitra jitolbu l-protezzjoni għalihom u għal qrabathom. Fl-aħħar sigħat kien żvelat ukoll li l-ewwel rapporti dwar dak li għaddej daħlu f'Ottubru iżda baqgħet ma ttieħditx azzjoni sakemm finalment il-whistleblower bagħat ir-rapporti tiegħu lill-midja u lill-Prim Ministru Roberta Bela. Fl-isfond ta' dan kollu, il-Ministru Michael Farrugia jibqa' jinsisti li m'għandux responsabbiltà xjerfa minkejja li kien il-Ministru responsabbli mill-korp. Minkejja dan kollu l-maġġoranza tal-membri tal-korp jaqdu dmirhom u spiċċaw intefgħu f'dell ikraħ intortament minħabba l-aġir tal-kollegi tagħhom. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pulizija fakkret f'dawn l-uffiċjali ta' rieda tajba u esprimiet solidarjetà sħiħa mal-membri tal-korp li għaddejjin minn mument diffiċli. L-MPA iddikjarat li għall-kuntrarju tal-perċezzjoni li teżisti fil-konfront tal-korp tal-Pulizija il-ħażin ta' ftit uħud ma jistax iħassar il-ħafna xogħol fejjiedi tal-eluf oħra li dejjem kienu onesti u qed jaqdu dmirijietom b'mod impekkabbli.